Il-lejla tajba u nilqakom għar-rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Il-ħsib tal-lejla il-Eurovision. Probabilment l-uniku post fid-dinja fejn tista' tara raġel libes tal-linfa magħmula minn foil riċiklat, mostru jipprova jdoq kitarra bidu jfertwal żewġ pulsieri, protesta ta' union tal-ħaddiema, żewġ astronauti fis-sakra, mara bid-daqna u raġel xaru twil aktar ikraħ minn tiegħi fuq palk wieħed. Għalina l-Maltin, il-Eurovision għandu isu love-hate relationship. Speċi daqqa nħobbuh, daqqa noboduh, daqqa joġobna, daqqa ma joġobniex, qabel ma morru ngħidu għandna pakket tajjeb, imbagħad imorru hemmhekk u ngħidu m'għandniex ċans għax hemm il-ġirien, daqqa ngħidu li għandna ċans nirbħu, daqqa ngħidu le. U din l-istorja tirrepeti ruħha kull sena. Il-Eurovision huwa bħal tfajla għalina l-Maltin li qed toħroġ magħha u taf li qed taqlibilek kull sena. Imma tħobba u għal xi raġuni ma tridx titlaqa. Għax il-verità hi li l-Maltin jħobbuh l-Eurovision u jsegwuh bil-qalb, anke dawk li jgħidu li ma jarawx u ma jħobbuhx. L-istatistika turi li f'Malta 90% tal-popolazzjoni tara l-Eurovision. Dak ifisser li 9 minn kull 10 Maltin jaraw l-Eurovision. Dik hija litteralment kważi l-popolazzjoni kollha. Imma avolja dawn in-numri jitkellmu waħedhom, ħafna Maltin jibqgħu jisnobjaw l-Eurovision u jibqgħu jgħidu li m'għandniex nidħlu għalih għax ħela ta' ħin u ħela ta' flus. Bħal dal-baħbuħ li għal dal-aħħar xhur fuq Facebook konna qegħdin ninnutawh jikkummenta u jiddiskuti fuq l-Eurovision. U darba minnhom fi żmien l-Eurovision il-sħabu fuq Facebook ikkummentalhom hekk. Tarawx il-Eurovision, jien ilni li waqafna narah u mesna ilna li waqafna nieħdu sehem fil-Eurovision. Issa, jiena nirrispetta l-opinjoni tiegħu u nemmen li għandu kull dritt li jkollu dik l-opinjoni. Però xi ħaġa li jien ma narajiex ma nikkummentax fuqha. U qed ngħid hekk għaliex aħna fittixna fuq dan ir-raġel, sibna l-Facebook profile tiegħu, tħallna fuq u morna lura għal meta kien hemm il-Eurovision f'Malta u ndunajna li waqt il-Eurovision kien qed jikkummenta fuq il-kanzunetti kollha li kienu qegħdin jitkantaw waqt il-Eurovision. Dak ir-raġel mhux tal-li ma rax il-Eurovision, dak ir-raġel kien jaf x'fih il-Eurovision aktar minni u jien kont hemm ġol Eurovision nintervista l-kantanti. Il-puntu li javolja ma jinteressawhomx, ħafna Maltin jaraw l-Eurovision u jsegwuh bil-qalb. U ħafna kantanti Maltin biex jidħlu għal Eurovision jissagrifikaw ħafna ħin u enerġija u jonfqu ammont eżuberanti ta' flus biex jieħdu sehem fil-Eurovision. Per eżempju, biex nispjegalkom, jekk inti kantanti jew kantanta Maltija, x'aktarx li trid tħallas il xi ħadd biex jiktiblet il-lirika tad-diska, xi ħadd biex jiktiblet il-mużika, xi ħadd biex jirrekordjalek il-kanzunetta u titħallas il xi ħadd biex jgħalmek kif tkanta dik il-kanzunetta. Imbagħad titħallas liż-żaffina jew nies oħra li jkun hemm iduru miegħek fuq il-palk, trid tixtri libsa sabiħa għall-performance u minn xi snin law trid tixtri libsa oħra sura għar-red carpet. Għax ma tistax tkun fuq ir-red carpet u Joseph Ketkuti jistaqsik x'inti libsa u tgħidlu Primark. U għavolja l-kantanti jafu li għandhom ċans li da kollu jibqa' f'wiċċhom, din il-ħaġa jibqgħu jagħmluha. Għaliex jafu li l-Eurovision huwa x'aktarx l-akbar opportunità li għandhom biex in-nies ikunu jafuhom u jkunu jafu bit-talent tagħhom f'Malta. U allura jekk għandhom din l-opportunità, għalfejn iwaqfu ilhom? U għal dawk li jaħsbu li l-Eurovision qed inħallsuh mit-taxxi tagħna bħal dan li fuq l-internet kiteb "This is a waste of taxpayers' money", m'għandekx raġun lanqas, għaliex minkejja l-mejt li ħafna Maltin jaħsbu li l-Eurovision jitħallas kollu mit-taxxi tal-poplu, din hija gidba. Għaliex dak kollu li tara fuq l-Eurovision, mill-bagalja tal-kantanta sal-murtali ta' fuq il-palk, dak xejn ma qed ħallas għalih int, dak huwa kollu sponsors. Allura, dal-argument tat-taxxi ma jagħmilx sens. U dan mhuwiex l-unika bniedem li jrid iwaqqaf l-Eurovision għaliex fuq Facebook aħna sibna diversi pages u diversi gruppi ta' nies li qegħdin jibbojkottjaw l-Eurovision u jgħidu lin-nies li m'għandniex aktar nieħdu sehem fil-Eurovision. U allura il-punt hu li xi ħaġa mhix qed taħdem għalissa ma jfissirx li għandna nieqfu ninvestu l-flus fiha. L-ewwel nett għaliex ma tistax tgħid li mhux ħanirbħu l-Eurovision, jista' jkun li xi darba nirbħuh l-Eurovision, kollox jista' jkun din il-mara iżżewġet lil dan ir-raġel. Kollox jista' jkun. Għaliex jekk se nirraġunaw li aħjar inneħħu xi ħaġa sempliċement għaliex mhix qed taħdem, allura bl-istess loġika għandna wkoll inwaqfu t-tim nazzjonali tal-futbol Malti għaliex kull darba li nkunu fix-xifer li nidħlu fil-World Cup dejjem insibu xi tim aħjar minna li jaqlaqna fil-qualifiers. Għandna nieqfu nidħlu għal Miss World Malta għaliex kull meta morru nikkompetu barra minn Malta dejjem ikun hemm mara mazza aktar minn tagħna. U allura bl-istess loġika ma noqogħdux niftaħru ħafna bil-kelb u sidu li jagħmlu synchronized swimming flimkien għax bħalissa fid-dinja bħalissa hemm kangaroo u sidu jilagħbu logħba boxing flimkien. By the way, dik il-logħba rebaħ għall-kangaroo. U kif qed nitkellmu fuq il-kangaroos, għadda Franklin!